Il-Gvern u l-Unjen tal-Għalliema ħabbru flimkien li ġie kkommissjonat studju xjentifiku li ser jixħed dawl fuq l-isfidi fil-professjoni tal-għalliema u r-realtajiet li jaffaċċjaw l-edukaturi fil-ġurnata tax-xogħol tagħhom. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet hekk kif intqal li dan l-istudju ser isir mal-għalliema u l-edukaturi kollha fl-iskejjel tal-Istat. Il-professur Mark Borch li se jkun ir-riċerkatur ewlieni ta' dan l-istudju li għandu jitlesta sa Marzu li ġej spjega il-metodoloġija li ser tintuża. Il-metodoloġija li beħsibna nużaw tikkonsisti primarjament ovvjament minn informazzjoni li ġa għandna minn studji oħra li għamilna dal-aħħar snin kif ukoll minn dak li jingħat lill-MUT mill-membri tagħha. Imma wkoll mbagħad se norganizzaw dak li jsejħu focus group ma' setturi kollha kif ukoll mbagħad finalment surveys mal-edukaturi kollha kemm huma. Il-President tal-MUT Marco Bonnici uża metafora biex spjega dan l-istudju fuq is-sistema edukattiva. Hija X-ray tas-sistema edukattiva fejn rigwardja kundizzjonijiet tax-xogħol, sfidi li għandhom l-edukaturi, fejn rigwardja iċ-challenges li hemm u l-antana huwa li kemm jista' jkun intejbu daw ċirkustanzi abbażi ta' dal-istudju u anke oħrajn li saru preċedentement. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet dwar din ir-riċerka kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li fakkar kif l-età medja tal-għalliema hija waħda żagħżugħa. Dan huwa indikatur li jassigura futur sabiħ għas-settur edukattiv saħaq il-Ministru Bartolo. Saħaq li dan l-istudju għandu jwassal biex tittejjeb l-esperjenza u l-kontribut edukattiv tal-edukaturi f'kull ċirku skolastiku. Għalli din ir-riċerka se tkun qed tevalwa l-esperjenza umana fl-iskejjel u anki tħares lejn aspetti importanti fil-ħajja edukattiva fosthom l-amministrazzjoni fi skola, l-ambjent fil-klassi, is-sosten tal-ġenituri u anke l-ħarsien tal-edukaturi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.